Ir-Reġistru tan-Negozji ħabbar pjan strateġiku estensiv għal 5 snin li ġejjin. Dan sar waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-uffiċini l-ġodda ta' din l-entità fiż-Żejtun wara li sentejn ilu infatmet minn mal-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji. Dan il-pjan bit-tema niddefinixxu triq il-qudiem huwa msejjes fuq 4 pilastri: internazzjonalizzazzjoni, teknoloġija, informatika, tibdil tal-għanijiet u għarfien. Dwar dan huwa news tkellem mal-kap tal-operat fih dan ir-Reġistru Malti għan-Negozji, is-Sur Kenneth Brinkat. Ħajkonna espansjoni fis-servizzi tagħna. Da jinkludi il-Business Register li fih nibdew nilqgħu mhux ġast reġistrazzjoni ta' kumpaniji imma anka ta' self-employed. U r-raba pilastri huwa technological developments fejn it-teknoloġija fid-dinja tal-lum hija importanti u tgħin hija għodda li tgħin lil kemm lilna bħala MBR kif ukoll lill-klijenti tagħna ħalli jkun hemm servizz ta' eċċellenza. Preżenti għal din il-konferenza attenda l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri hekk kif saħaq dwar l-importanza ta' strateġija konkreta li sarraf viżjoni għall-futur. Il-Ministru Xkembri sostna wkoll kif intlaħqu r-rikjesti kollha mir-rapport tal-Manival fir-rigward ta' Reġistru Malti għan-Negozji. Llum nista' ngħid li fejn jidħol il-Manival, il-recommendations tal-Council of Europe u dak kollu li kien hemm rikjest min-naħa tal-Malta Business Registry l-ħaqnihom kollha u fil-fatt anke għalhekk preżentajna l-istrateġija fejn hemmhekk hemm mod ċar kif diġà bdejna lħaqna ċertu targets u anke kif ħankun qed nilħquhom targets li jmorru lil hinn iktar minn dak rikjest minna imma ħalli dejjem inkunu dak il-competitive edge fuq registry Ewropej oħrajn.